Basta, quante da celebrazioni. Questa sì. Dopo che abbiamo detto il lume, Inselmilkom, Inselmilkom, o Inselmilkom, il nome è Tnein, e Blaine la Gima Gdida, Level Tnei Tajonio, Leidelkom, Kifinkom, illum konsa nitkellem dwar il-budget, però dejt nara isom s-sukku l-unkinġi tara safar dejt nara nirrakomanda dan istos BBU barri bil-qrum BBU barri bil-qrunsos għal-iktar efficienza għall-irġiel li qed ngħid biex ma tqgħodx dal-fejn kiżmu, qed ikollu ħafna tgergira, qed ikollu ħafna tgergira ma tqgħodx dal-fejn kiżmu li teħilsu malajm qarr fil-weekend ħudu dawra fit-tul ħalli l-kbar jifuni u żżar ma jifunix. Moli dejjem titħaq u intom tafu jiġifieri, meta jkollok mara dejjem titħaq. Illum mhux ħanti għal-moli għax kien hemm xi complaints minnaħa ta' xi telespettaturi. U jien ma ħobx għalkemm ifhem min dika pupa ma tkunx għalfejn toqgħdu tħaltu l-ħass mal-gas fuq violenza mhux violenza. Illum anke tfal tagħkom jilagħbu Grand Theft Auto naħseb it-tfal jafu iżjed li dik hija pupa milli intom. Hemm differenza bejn sawat pupa jew tiġġieled ma' pupa u tiġġieled fejn ir-realtà. Jekk ma tafux hawn pupi li tiżvoga n-nervi magħhom, li toqgħod tagħti magħhom ishom punch backer, taqbdu pupa kulħadd titiha. Naħseb tafu għalliema qed ngħid. Illum kont ħa nitkellem fuq il-budget. Illum l-aħwa ħa nipprova tafu x'inhu dan. Bil-mushroom fuq dana jgħidulu kebab għaw ħafna min jafx, jgħidulu ħafna min ma jafx. Da jgħidulu kebab, istibuħ manġoċ tal-laħam, ħanduqu. Bil-mushroom kollox ta' ġoċ tal-laħam, ħanna lax toma fiħ ġoċ. Innotaw il-mushroom miex mushroom normali. Dan huwa mushroom salvaġġ, mushroom li ssibu manġoċ tal-laħam. Mal kebab ta' George tal-laħam. Prose George. Prose George o Prose George. Il kebab kemmu tajjeb ta' George tal-laħam. Dawna tidu torna għomlu għax jaħtfu għomlu l-aħwa George tal-laħam. Najdlek Prose George. Ejja, naħdu mill-ewwel għat-tema għax għandu ħafna xi ngħid ma noqgħod impalla ħafna fil-bojt għax ġeqda u dis-saħħara. Dannata zibel dejjem tissendika mhux qed nitlebħin magħha bħall-programm mela ħaġa posta ta' mhix telefni l-programm llum ġibt arma ġdida l-qattus għax issa qażżizni taraw għali. Bli. Li ta' fasa.
apposta ta' għedin da' sabotaġ biex jiksru l-ideja ta' għedin. Di suppost timmolla u taqbad il-qattu s-nassa ta' tatez biex kun taħu. Taqbdu għek minon u jidaxħar rasu għaw, tammillu l-ruħa u taqbdu. Ek, għas joħroġa ta' rasu, għas joħroġa rasu. Raġaqbad maġawet ta' bacċata. Marja mill koko fuq it-tarġa zelaq fuq u miskin ġoj. Għamillu koko fuq it-tarġa. Mahmuġa, ma maħġiġ taħsillu it-tarġa ta'. Kakkilu, kakkilu fuq it-tarġa, koko ek, tonda. Ħarġet ta' parzi bil-barmil, ta' parzi bil-detol, ma' kella xej fil-barmil. Ta' parzi ħaslitulu, mbagħad ħareġ ġoj zelaq fuq u miskin zelaq fuq. Ġiġino, ġiġino, u il-maġġur ġino ġabru, ġabru. Mela. Ta' iċkem ta' umbad, umbad abzitlu ġu, abada, abada, abada minn xara, umbad xallija, ma' mo' iġaxi ta' abada naqra jek, bil-mod. Emma t-tbet bizira, u xallija minn leva, ta' xkella għamil ħirġin minn ġo xara, kull għamla ta' snusfira kella. Mi bil-prost t-tlaqa jek, għanda għamil ġo rasa. Kemmu tajem. Dan il-kebba batlu proset George, proset George, proset George, u proset George. Għaxan t-darsa tu ġani. Nħuna għama u t-wax kultant. Brother George, kif jinnex ilek, id-daħħal kollox din daqxej ta' stikka. Dina sebina tista' tintuża l-ħafna affarijiet li stikka. Mela l-aħwa llum kif tabu konna se nitkellmu dwar il-budget. Però tant inqalgħu affarijiet illum fosthom dik il-protesta tal-belt. Naħħa favur l-emigranti unna ħall-oħra kontra l-emigranti xtaqt li kontem, xtaqt li kontem, pero għaw ħafna nies għandhom ideja ħażina u moħħhom tista' tgħid mimli bil-frieles, mimli biċċuċati, mimli mhux ħanqod ngħidilhom injuranti għax jiena mhux il-gost tiegħi noqgħod ngħidha n-nies injuranti. Nishtiq niċċara ħaġa. Jiena mhux għax naqbis għall-emigranti. U għax ma naqbis għall-emigranti. Jiena nishtiq niftaħ moħħ. Dal-poplu Malti. Għaliex noqgħod inti ħaġġettivi ta' injurant u mhux injurant. Però ħakkom erba' ġettivi hemm għax ċertu minnkom ma nħolqux xmir. Għax ma kienx hawn silla dak iż-żmien biex tkunu tafu. Jien nixtieq niftaħ moħħ dal-poplu. Għax daw il-protesti, b'daw il-klim kontra daw in-nies barranin, dar-razziżmu kollu. Issa jiftħu l-qrati. Distennew, għajdu tafu li dejjem fil-klim tiġu. Kemm fta' l-karnivirus, posto, kemm fta' hekk u kemm fta' hekk, issa jiftħu l-qrati. Tinsewx, il-liġijiet mamuli mill-avukati, maġistrati, eccetera, eccetera. Daw kolla li protestaw, daw kolla li għalu kontra klandestin, daw kolla li għalu kommenti razzisti. Ġa jemmisimkom lest biex taqodu titilaw unizlin, tilajn unizlin il-qorti, jindi li rrit, indaħna għom ġomokom. Mux sew li niġu invadati, invazati bil-barranin, naqbel maqom 100%. Però l-lum għeddim situazzjoni. Jena minix razzist, ovvjament. Però nemmen li tejn il-proxmu, li tħenna il-proxmu, u li ma tħallix nisimutu. Però l-lum. Tanta u liġijiet li għaz bisti sta titkellem la biex t-defendi l-ek innifsek, la biex t-defendi l-pajizek, dawra l-affarijiet saru kontra l-liġi. U li tellawn il-qorti għax semmejt mustaċċi, għax semmejt karrotta, għax semmejtek, u għax semmejtek.
ma semmejt ismijiet, aħseb wara lilkom meta l-qrati, mhux illum, mhux għadhom, mhux is-sena d-dieħla, meta l-qrati jkunu battala mill-każi, ifittxu n-nies bħalkom li marru jgħidu ċertu kummenti fil-protesta u nsew ta' li daw il-lives biss li qegħdin taraw fuq il-Facebook ħadu filmati fostkom is-srib ta' ġonofskom kemm tan-naħa ta' kontra l-immigranti, kemm ta' favur ta' f'nofskom dejjem ikun hemm xi serb jew srib jiffilmjaw jgħaddu l-informazzjoni tagħkom minn għandu jgħadduha di daħlu għagħu mokkom, kunu xinjoranti. Umbat meta tiġi s-sija taqom, taġawwa stessi weħlu, għaj di għaddejt minna jien. Jien di li rrid indaħħal, ġodik li speċi ta' moħħ, forma ta' kaboċċa, forma tonda li hemm fil-moħħ taqom biex intom fluskom tmorru tikluhom, tmorru tixorbuhom, tmorruhom fuqhom għan ġewġ tal-laħam, tmorru għan tliswit kim, tmorru tixtruhom lulietkom ikel, u mhux tmorru Għada pita għadde batwalikom il-qorti, għax il-lum manka skuzi jek bost tajt l-lawk il-qorti biex kunu tafu. Il-lum għad tista tajt ċej, laqas titkellem. Biex tiddef minn d-legin nifsek, għax ma lej ġibuk brewishta, ma lej ġibuk brazzizmu, kollox ġibukom, serħom wakkom. Mwix il-mod kif titkellem u kif tirraġuna bil-protesti. Ma duż minn il-protesti, għax laħwa il-protesti equals rati, equals kazi, equals avukati, u equals taħorġu fluskom minn ġol, bħal-se jekkaw xie koċ minnkom li jena minn iċfalkom, li jekkaw xie koċ flus zejda li ma taħorġu xħad għabdu taħmlu bjom, għarrajt, jibqaw għamlu għek pero, jena għuħetkom li jekk ittuni l-okkazjoni nirranġalkom il-situazzjoni u koll Jiena l-Marsa kont Kristu kont tattilhom meta kien hawn dawn il-pasta żati li jsiru fit-toroq u fortunatament naqsu. Fortunatament naqsu. Għax ovvjament il-ħażin jibqa' ħażin. U tajb jibqa' tajb ma jfissirx li qed naqbeż għall-barrani imma qed ngħidlek li jusew, però mallum il-ġrun ma tistax titkellem laqas biex tiddefendi pajjiżek, laqas jitkellem il-Prim Ministru! Laqqas jitkellem minn suppostament il-pushback ħad titkellmu intom kemm intom idjoti. Kemm intom idjoti. Ħad oqgħod dil-mentalità injuranta għax titkun ultra injurant biex tagħmel dawn l-affarijiet. Imma insomma, ħajja ħalma nitlu mhux kien fuq dawn l-affarijiet, għax hawn din imdanna ta' żibel ġie daħlet xi sitta minnhom di favur jew żgur, daħlitu l-Idriss hemm. Hemm miegħed Idriss, it-tambrilla. Dak il-biċċa ta' qattu se massa ta' konsul fenegħat. Di, dan u l-punt tiegħi, għax kien hemm xi erba' tiċwieġ. Mhux qatt nagħtik għas il-kumment tagħhom ta'. Biex tkunu tafu, però allura naqbeż u ma naqbiż. Prose George. Qed nagħmel naqa veġetali ma' dikel. Għandi ieħor kebab. Nixieq najgrazzi dik il-persuna li nnutatni li qed nonqos. Qed nagħmel id-dieta. Frokħob se qed nikol il-ħaxix. Għandi ħol bajda. Sustanzjuża. L-ħobs, l-ħobs ħaxxen, tal-ħobs, tikol ħafna ħobs ħaxxen l-ħobs. Qed nikol prot fid-disa u nnutaw li għax pers li ġej issajb ħabba l-malja kulħadd ikun iddaq xejn fuq il-biċċu veru. Ejja niġu l-aħwa għall-main għat-tema illi rrid inkellimkom fuq il-budget. Bħalissa għaddej il-budget bir-rispett kollu lej kulħadd u lej kull eċċellenza ma nafx għalfej ħajsir il-budget issa meta kulħadd magħkus u kulħadd ma għafex ma nafx x'inhi r-raġuni li ħajn
جي يسري السالفة جيتي ماما لا شيني راجوني لكل خط قالسا من يفشنو يسفر اش خير جاي يقبطي لا مارسيلو نتا نيغوسيو اسا ما عندوش مخ البادجيت اهي لا فريت على السات خلو كيف نوما ومتى يعدي كلش بعد نملوخ البادجيت متى النيغوسيانتي يبداو يراو ليرة في البوت متى كلش يبدا يجي على النورمال عشان كما تينفتحوا الهوينات كل خطاب مدرس وهات مو يشتري باش تشتري ارتي كلك الفلوس دهلين اسا ما بديش يخدم السر فين برو ما بديش يقلع ليرة مين هاي مو يشتري لك مين هاي مو يشتري لك من كل من عنده الحانوت يستا يعيد لك ده اللي مش هتنبه انت Che mumma, stai vedendo che ballo, Giorgi? Andiali, ma cartone, vabbè. Guarda, stand, la identifichiamo, niste inselli a Charlie Sweet Kim, li era Uddimi Knisa dal Marsa, al Paolo, non ci cogliamo, al Paul Greg, benne i prim, la quando, 30 sene esperienza, se vuoi Facebook. U qabdu hixxol u għal-Antwanetta l-għajenza u għal-raġel taħħa kollox friska għandhom. Nixtieq inselli għal Sweet Kim li tinsab qudiem il-Knisja tal-Marsa, qudiem il-Knisja tal-Marsa ta' Trinità li għandha affarijiet tal-irġiel tan-nisa fejja kollox jissibra. Morru hemmhekk għandha sodisa tal-lejl, anke toilet paper fadallha minn forsi għandu juża toilet paper, għandha container toilet paper u ma kull żewġ pakketti qed tagħti wieħed xejn. Għandha xi 500 tip ta' ġilat. U għanda ħafna affarijiet. Nixtieq nirreklama l-Abdul Plaster għal kull tip ta' xogħol ta' kisi bil-ġips, kisi bil-GR 1000, kisi bil-ramel sement fuq il-fil, silikato graffjato fuq l-antik madum, zeba ta' barra u ta' ġewwa, kisi fuq il-pont membrane, gypsum board, press tajjeb u xogħol tajjeb. L-aħwa nixtieq infakkarkom li d-ġimma ħan il-bess il-kostum li tant intom tixtiqo tarawni bieħ. Fadilkom ftit jien biss li titħlu fil-pejġ ta' Abdul Sirjan ta' tur-risposta ta'kom waħd nataw rigal xira. Nixtieq ngħidilkom illi dal-waqt dil-ġimgħa ħan il-bess il-kostum. U ħataraw jiġifieri mir-rebaħ. Bħalissa d-dej il-budget, bħalissa d-dej il-budget, bħalissa d-dej il-budget. Il-gvern ħajam il-budget tijaw u jena ħan għamil il-budget tijaj biex kunu tafu. Il-budget tijaj min irrit jisegwieħ, min irrit jgħamil li irrit. Però il-budget tijaj bil-rispet kollej kullħat u għal-budget tal-poplu. Jena naf min xi xinu huwa għaddej il-poplu. Jena naf kemm il-poplu ħabba dan il-virus bata u kemm allura. U mal-li fetħu l-ħujienet iktar mal-lura bil-regoli li jamlulu biex tkunu tafu, għax hawn ħafna jaħsbu li għax fetħu l-ħujienet qed jaqalgħu l-belli liri. Le, mhux veru, mhux veru. Konna lura bħal granċ, issa qegħdin lura bħal caterpillar biex tkunu tafu għal dawk li ma jafux. X'inhu huwa ġarbu tan-negozjati? Imnallan dilek kajbur. Biex nirranġa l-affarijiet u tara l-affarijiet reali. Dal-waqt terġa' tasal il-gwerra tal-kavallieri Malta l-aħwa. Dal-waqt terġa' tasal il-gwerra tal-kavallieri. U nerġa' naqqat il-Malta poplu wieħed mhux nazzjonisti u laburisti. Ikolna partit wieħed taħt re. Kollox kif ngħid jien u daqshekk jinqasam il-poplu għax dik li l-ewwel qasmukom politikament u mbagħad jaqsmukom fil-festi. Eħ ikollu jaqsmukom biex tkunu dawu. Jiena mhux naqsam naqqad. Kif aqqad meta qala din ix-xabla x'ismu dak. Ace Ventura naħseb kien laqgħa x-xabla. Ace Ventura. Li għala xabla ek skajbur minn ġolblat. U nixtieq minn hawn nirringrazzja lill-Prim Ministru ta' kemm jaħdem għal-Maltin, però jiena ħarresaq il-proposta
tal-baġit tiegħi, grazzi Prim Ministru tal-ħidmet tiegħek, u ta' kemm tagħmel għal-Malta. Għajdu l-proċed il-Tonja bela ta' kemm jaħdem għal-Malta tagħna. Grazzi Tonja bela, grazzi Tonja bela u grazzi Tonja bela. Jiena nħobb nimxi it-tfit mal-Prim Ministru. Biex dejjem immexxu Malta qudiem. U għal daqstant ħanagħmel il-baġġett tiegħi wkoll issa jekk irid il-Prim Ministru jisma' mill-baġġett tiegħu jekk irid jisma' mill-baġġett tiegħu aħna qegħdin in of the free country ħalli jitkallmu l-Ingliżi. What's the budget is the country of the what's the money? Is the pocket Caruso? Is the Caruso? Is the Caruso? Oh, it's me. Għallu mux ħan iġilat mammu li? Għax, għallu li għabba l-violenza domestika. Aħna maħliċ ħan iġil dullu, moli, how are you, how are you, how are you? Fejn u tejf. Malhom il-qrun forsi jiġi l-qattus ta' dilagħu hemm jatta. Nirringrazzja l-mintani dell-arma sofistikata. Għattu damma. Oh, ċvido. Debba jero speċjale. Għale, għaj ti ċerpa. Kemmi ti għajbi. Basta ċvido. Basta ċvido. Andai qui, oh, passa subito. E già di tre exhaust, se ti è già esito. Oh, tamina mia, oh, tamina mia.
Ma l-protesta, ma l-qattus ma l-protesta, ma n-naħat tal-oħrajn kien da. Passa sfido. Uż dinoti. Eħsa, eħsa. Għadġi mori, eħtijek mori, eħtijek xeva mori. Għadġi mori, għadġi. Għadġi kell, kell mura għal-datti fej, kell mura, kell mura. Għadġi mori. Għadġi sfido. Kemmi kisa. Kemmi kisa. Kemmi kisa. Ja billek tibda minn mori. Kemmi patati. Eħsa, I you gonna kill Pass this video. Nitkellmu. Skuża oni. Kolla ħafna apparata. Il-kem sarħin. Kem sarħin u kem sarħin. Ħajdukom xaġa fuq il-budget l-aħwa. Għax importanti li nirrappreżentaw il-budget tal-poplu. Għax faċ li tajt, ħan raħsu għek u ħan ullu għek għawx. U ħan għamlu għek, u ħan għamlu għek, u ħan għamlu għek. X'jiswa billi traħħas, il-petrol traħħas, l-affarijiet tal-ikel traħħasek, traħħasek u traħħasek, u kontroll fuq il-prezzijiet ma jkun għat. Mhux tab xejn, il-poplu qatt ma jista' jħuruħ. Mela, ikun hemm prezentazzjoni li toħroġ minn ġo dik il-bagalja tal-gvernijiet. Da ħajraħħas id-dawl, ħajraħħas il-gass, ħajraħħas il-petrol, ħajraħħas l-affarijiet tal-ikel, ħajraħħasek, ħajraħħasek u ħajraħħasek. Veru, il-Prim Ministru jagħmel ħiltu biex irħħas l-affarijiet, però x'jiswa meta traħħas l-affarijiet u kontroll fuq il-prezzijiet m'hawn imkien. L-istess prodott tixtrih minn ħanut biex infhemkom 1 euro. Tmur għand taħdeh 1 euro 10 cents, tmur għand taħdeh 1 euro 20 cents, tmur għand taħdeh 1 euro 30 cents. Mela isma' din, l-aħwa x'il-qampena tiegħi darba d-dok. Il-ħaddima tal-gvern. Mela, min jagħti ċitazzjonijiet, b'rispett kollu lejhom il-wording lil ħaddim, għaw. Min jagħti ċitazzjonijiet jekk kakkix il-kel barra, b'rispett kollu lejhom, għaw. Min jagħti ċitazzjonijiet jekk toħroġ il-borża adattata taż-żibel, għaw ukoll, għaw, kumpanija tal-era. Tista' tgħid anke jekk tarmi sigaret barra hawn min jagħti ċitazzjoniet u lil min ituh iċ-ċitazzjoni il-ħaddiem. Mela dik hija waħda kontra l-ħaddiem. X'inhi t-tieni waħda? Mela il-ħaddiem irid jixtri, il-ħaddiem irid jixtri hekk, irid jixtri hekk, irid jixtri hekk. Ma hu ħadd li jikkontrolla li l-affarijiet jinbigħu kif suppost, jien niftakar fi żmien. Meta kienet ħarġet liġi, li kull oġġett irid ikollu il-prezz imwaħħal miegħu kemm f'supermarkets, kemm fi grocers, kemm f'tal-ħwejjeġ, kemm f'tal-lem, kemm f'tal-ilaw, xi jiġifieri tixtri żarbun mandan ikun 30 euro, tmur tixjeħ minn faċċata ikun 40 euro. Huwa kwestjoni ta' destin, mela jekk ifettilek mortan ta' faċċata,
laħattu 3 jura inti laki. Jekk kif qedtilek mor tant tan-naħa l-oħra inti xortek ħażina. Dak serqek 10 euro. U inutli ta' mhux inbilgħu konsumatur u mhux konsumatur, tmur tagħmel ir-rapport għax jidħluli ħafna rapporti jew jien jgħidu li se jgħid ta' vita. U immorru jiċċekjaw jekk inforti euro dak iż-żarbu jien bagħtilkom eżempju ma' żarbu ħalli ħadd ma jieħu għalih. Jekk biex niftehmu 10 euro dak il-prodott minn ġo grocer, minn ġo ħanut, minn ġo hekk. U tmur tagħmel ir-rapport jew għax jibbeħħulek ukoll. Tmur l-għada u l-istess prezz issibu, l-istess prezz issibu biex tkunu tafu. Inutli nagħmlu l-baġġitijiet u l-prezzijiet kulħadd jitħanżer fihom. Wieħed ibiegħu mod u l-ieħor ibiegħu mod ieħor. Mhux vera m'hawnx min jikkontrolla l-prezzijiet. Jekk hawn nies li suppost jagħmlu dan ix-xogħol mhuwiex qiegħed isir. Ħall prim Ministru ikun jaf. Mhux veru jekk itmur f'għaxar teħwiena differenti tixtri l-istess prodott, tieħdu f'għaxar postijiet huwa l-istess prodott fl-istess lokal għax dan nippretendi. Ovvjament li post bħal ta' sliema fejn tanti għaw turisti ikun iktar orloġġiet, hemm mhux ħa nippretendi post bħal ħamrur il-Marsa ħar qormi daw il-postijiet tista' tgħid lokali fejn mhumiex turistiċi li fliex kun il-ma jinbeħtu juro ta' b'rispett kollej kulħadd. Ma nistawx neħdu kontroll bil-rispett kollokat. Għax wieħed jaf il-ieħor, wieħed jirranġa mal-ieħor, u l-budget tistgħu ma tagħmluh xejn. Inutli traħħaż dak u traħħaż l-ieħor. U ħaġa oħra, x'iswa l-budget? Meta fost is-sena, fost minn budget għall-ieħor. L-affarijiet jolew minn ħin għall-ieħor, daqqu għall-ħalib, daqqalu għall-petrol, daqqalu għall-ħobs, daqqalu għall-aġej, x'sens tagħmel il-budget? X'sens tagħmel il-budget u x'sens tagħmel il-budget? Biex najdu l-pensjonanti zidnijom 3 euro, jow l-ħaddiema zidnijom 3 euro. Sens, aħjar ma tamluħ xej il-budget, ma ħaj il-komina kif għandu jisir il-budget ta' din is-sena, biex ikollu da' xej bis-sens. Kif najdu l-komina du tamluħ, jom kallabdu u l-budget għalija, tistaw ma tamluħ xizjed. Għax il-budget ma jemmel lebda sens, meta ma lebda kontrol fuq il-prezzijiet, U ma lebda kontroll fuq il-prezzijiet meta jollew matul l-iżminijiet, allura x'sens tagħmel li traħħas il-gas insemmu l-gas. U wara xi ftitxu jola l-gas. X'qed tagħmel? Fido! X'sens tagħmel traħħas il-ħobs u wara ftitxu jola l-ħobs. X'sens tagħmel tajt li mola xej u wara ftit żmien jerġa' jola l-ħalib u jerġa' jolew il-jogurt sew. Bla sens! Rispettivament, budget għal kem, najdu jidli l-aħwaġ budget kena, beta tara budget minn sena l-oħra tajt kena budget tajt, pero mbagħad fil-verità, ikuna tewaħlu għolna mod ieħor, mhux ta' bxej, għamlu għolna dak il-monument tal-mambra, di tmur tajt il-budget, għax tisbad nisdil ħallila, bil-qattus kollox, x'ebad tisir u l-lenjin, kiwi u mbarazz. U ġveri affarijiet, mhux imbarazz affarijiet u tom taż-żejt, tiftaħ il-blandar tom taż-żejt u tkollomlu. Għada ta' ma tħallas tal-gazzetta hija mbruljuna ħallilha. X'etta fido! Ejja, basta sfido. Kemm inti naqra. L-imbruljuni jmorru tajjeb fil-baġġett bħal ta' dejja. Żim dan se ġibel. Mela ħajn il-komina l-budget fiex għandu jikkonsisti jekk iridu għal darba noħorġu tarġil. Li bħal issew għaddej u nixtieq li l-Prim Ministru jieħu nota l-Aziz Prim Ministru tagħna li tad nirrispetta li jieħu nota ta' dan l-għedek. U nixtieq ngħid ħaġa oħra das-cyberbullying rid jinqata' solidarjetà ma' Teresa Bormla li ovvjament irrabja kontra il-partit tiegħu u mbagħad irranġa għaliex ajruh mis-sew li ngħajru lil proxmu tagħna
tkun situazzjoni, per esempio, jiena ma nabix ma' materi fuq ċertu affarijiet, ovvjament aħna nies umani. Ma nistax nagħmlu però m'għandkom l-ebda dritt li tajru il-ħadd ieħor. U kif inhu, kull ħadd huwa proċ mu l-aħwa. M'għandkom l-ebda dritt li tajru l-Terry, li tajru Kristabel, li tajru l-kwalinkwa bniedem. Speċjalment li dawn in-nies, daw qegħdin hemm nies biex iferrħu lilkom. Minn sa fejn tajruhom b'rispett kollu lilkom. Jien għandi rispett kbir lejn is-sinjorina Terry, lejn is-sinjorina Kristabel. Forsi kellhom xi kustjoni bejniethom, però l-aħwa serħu magħhom li qatt jirranġaw bejniethom jekk mhux ġarranġaw aħna nhar tattibben kif jgħid il-Malti u konna xi daqsxejn dibattitu hekk u hekk, però l-iskop huwa wieħed. X'inhu aħna li nagħmlu? Nselli għandna hawnhekk għall-kabboċċu u għall-ommu għal daw kollha li forsi ma semmejthomx u nirringrazzjahom tal-li għamlu il-live videos għax l-għan tagħna huwa wieħed. Li nżommulkom kumpanija u nżommulkom ferħanin. Forsi ngħidu fuq xulxin, forsi niġġieldu ma' xulxin, però l-iskop hemm li nżommulkom kumpanija. Allora jiena marriċ illi tajru l-ħadd minnhom. U jekk stess jgħidu kontrija, ħallihom jgħidu kontrija, għandhom kull dritt jgħidu li jridu, jiena nieħu gost jgħidu kontrija. U jgħidu favurija, jiena marrit l-ebda pappagall li wassalli x'jgħidu u ma jgħidux. Ħallhom jgħidu li jridu, għandhom id-dritt jgħidu li jridu, aħna qegħdin is different country u daqshekk. Dan ħafna paroli fil-vojt. Intom taqalgħu it-telespettaturi biex tkunu tafu. Li twasslu risposti bħal pappagalli bejda kull ieħor. Tagħmlu xejn. Jiena kull ma niddejjaq meta jkun hawn xi ħadd. Jaqbeż il-limitu għax hawnhekk jarawni t-tfal. U daqshekk kollox is-salbqija billi pereżempju Terry ma jaqbiex miegħi, billi pereżempju forsi Kristabel ma taqbiex miegħi, billi dak għandhom dritt intihom il-go-ahead jiena jgħidu li jridu, jistgħu jgħidu li jridu, u xorta nirrispettaħħom, u xorta nkellimhom, u xorta nirringrazzjahom. L-aqwa li jżommulkom kumpanija l-aħwa. Dana nista' nieqaf minnhom malada jiena jistgħu jifqgħu minnhom malada huma. Imna Alla jkun huma u ringrazzjahom u kunu għafulhom. Mhux li ta' imma lilhom għax jiena ma rridx noqgħod neħu l-meritu kollu jiena. Innutaw li daw jagħmlu sagrifiċċji kbar li jieħdu ħafna ġo fihom, eċċetera, eċċetera. Jekk jispiċċa l-umanità ta' bejnietna, jekk jispiċċa rispett ta' bejnietna, nkunu għar mill-annimali. Ma naqbiex il-minajjar l-Sinjura Terry, ma naqbiex il-minajjar l-Sinjura Kristabel, ma naqbiex il-minajjar il-kull persuna li qegħed hemmhekk biex tfarraħhom. Anke jekk mhux qegħed hemm biex tfarraħhom, ma naqbiex li tajru. L-aħwa, kif hija ġewġ tal-mużew, il-bniedem jolla jew jixkien bil-mod ta' kif juża l-irsien. Il-marell, kemm saħin? Kemm saħin, skużawni, u kemm saħin? Ħan wasal il-proposti tal-baġitiena il-parabola u niftaħ il-telefonati. Għaxin għand il-proposti tal-baġit. U xuduhom bis-serjetà għajda mux għaffajiet taċċajt, li ħanajt jiena. Skużawni. Mela. Mela. Għattilkom diġa li mhux birri ikonna l-baġit nieħdu ħsieb u nirrispettaw il-prezzijiet u nġibu min jikkontrolla l-prezzijiet għax ovvjament il-paga jekk għandek 5 euro s-sija u l-prodott flok 5 jinbeħ 10 inti il-ħaddim ħadd ispiġġa taħdem għalxejn. Nieħdu ħsieb ukoll f'dan il-baġit id-delizzi bħal kaċċa, festi, nieħdu ħsieb nagħmluhom dik it-trakka tal-karozzi. Daw l-affarijiet li niddiskutu l-baġit mhux kemm ora l-gas, kemm raħas il-ħobs u l-ħalib. Daka jolew jilabu ma' żminijiet, però nieħdu ħsieb il daw in-nies tad-delizzji, dak number one. Jekk ma rridux li l-flus tal-poplu li qed jaħdmu għalih jispiċċaw kollha pirni u kollha kalmanti, għax il-bniedem bla delizzju ħajqabdilkom il-vizzju. Jekk veru tridu il-ġiet tal-poplu, ħudu ħsieb id-delizzji tan-nies. Tinsewx li għadu kif għadda l-karnevirus, allura x'għandna nieħdu ħsieb fil-baġit ir-raħħala, is-sajjieda, il-bdiewa, il-prodotti Maltin. Il-prodotti Maltin. U ma ninsewx ukoll il-dawk in-nies tal-Matab li qed tieħdulhom artom li sotto sotto ħadd għaddi tagħkom imiskom tistħu
ħateħdulhom l-art tal-mata, għal ma taħsbux li aħna nsejna lil dawk ir-raħħala, ħateħdulhom l-art minn taħt ħalqhom, imisskom tistħu, imisskom tistħu u imisskom tistħu. Deħna mill-programm oħra fuqha, għax minn jekk minn għalikom. Qegħdin titmejlu bina u ddaħlu it-trakkijiet bil-lejl, taħsbux li ħadd mort jarakom, jiena qiegħed nosserva u għandi n-nies li qed idaħluli. Kol oġġett li ddaħlu intkom biex tkunu tafu. Għal ma nafux li mieted il-biċċa xogħol l-ogħol insejnija. Jien għandi riżorsi bħal m'għandu kulħadd u naf x'inhu jiġri anke f'kull rokna ta' taħt il-mejda tagħkom. Naf x'inhu jiġri jien hawn Malta. Nixtiegħu f'dan il-baġit iżid il-pagi lill-pulizija il tal-fire engines tobba fattigi kennisa nurses securities. Daw kolla li kellhom tab il-fors jaħdmu anka fil-karni virus. Meta kienu il-virus, karni, karona, għajdu li tridu, aħna minn ma se għaw mux possibli jaħdem għat id-dar u daw id-nies għadu jħabtu wiċċhom fl-eqqel ta' żminijiet, flik ta' żmien perikolus, perikolus għalihom, perikolus għall-familja tagħhom, daw id-nies. Meta konna fil-bżon l-aħwa, l-aħħar ħeċratu bil-rispett kolkat, lebda ministru, lebda kbir, lebda dak, lebda liħor. Ħadd, safrattant il-pulizija baqawem, tal-fire engines baqawem, il-fattigi baqawem, il-nurses baqawem, il-tobba baqawem, il-securities baqawem, dawk li kombattu veru il-karnivirus, mux dawk li bil-rispett kollu. Jagħmlu lek xi konferenza għalkemm hija importanti wkoll. Dawk li jgħidu xi erba' kelmijiet. Bħal l-ewwel wieħed forsi għalkemm jien ngħid ħafna, imma jien qatt ma ħabbad wiċċi. Ma nies bħadtu kif ħabtu wiċċhom it-tobba u n-nurses. Ma nies infettati bil-karnivirus, ma kontx wieħed minn dawk il-pulizija li mort. Forsi niddistanzja n-nies u nħabbad wiċċi ma' nies, ma kontx wieħed minn dawk. Dawn in-nies li l-iktar bixxiera ħabtu wiċċhom u ssiltu fi żmien il-karnivirus għandna nkun nafulhom. U kif għandna nkun nafuhulhom daw ħarsu waħda l-ispejjeż tagħhom u kieku stess mardu. Mhux ħajħalsu l-ispejjeż tagħhom bil-prosetta, illum kollox flus, jekk mur rantabib bil-flus, jekk mur jaqallak xi ħaġa bil-flus, jekk jaqallak xi ħaġa l-mara bil-flus, jekk jaqallak xi ħaġa tfal bil-flus. Jiġifieri bixxiera inżiduhom ħa ngħidu ċara 400 fix-xahar, 100 euro fix-xahar taf x'inhu llum 40 lira Maltin ta'. Kollha kemm huma. Inżidu għommija fi xar, konna serplassijiet u ċuċati u teatrini. U dak il-miljuni li konna san għamlu l-istar bieħ. Fej marru dak? U dak il-miljuni li tatni l-Europa biex nistirdu l-karnivirus. U għal-waqt li nqasmu għom dak il-flus, xan għamlu bieħom dak? Xan xuxu villa? Xan xuxu jott? Għall-interessi tagħna personali? Le. Irrid inkun naf kemm tatna l-Europa fiex itnefqu u fiex ma nnefqux. Jiena naraħħa wertit u naraħħa onorevoli. Li, dawk il-flus, imorru l-daw il-nies li tant ħadmu għal-Malta, li tant id-defenduna, safra tant kulħadd kien imur jorqod ma mneħer il-mara biex ma ngħidx xi ħaġa oħra, u daw kien ikollhom daw in-nies jissieltu mal-ħajja fosthom il-pulizija tal-fire engines, nurses, tobba, anke fattiki, anke cares, anke securities, kien nisa, dawk li ġbru ż-żibel, dawk bil-fors kellhom jaħdmu. U jkom tukunu hemm asħana u dawk joqogħdu barra. ċe prodotti għan iżjen? Nixti għal dawk il-self-employed, dawk tal-ħujienet, illi kemm kienu ilhom maluqin, la jħalsu taxxa, u la jħalsu kera, u ma jħalsu xej. U l-gvern għandu jagħmel tajjeb jissussidjahom. F'dawk iż-żmien li kienu maluqin, il-self-employed tal-ħujienet, ma daħlux lira. Allora minn fejn idhom jħalsu t-taxxa u jħalsu l-kirja tal-ħanut. Nixtieq li minn dak iż-żmien l-gvern ordna li jnaqqu l-ħwienet, imqar sal-aħħar ta' dax-xahar, il-tal-ħwienet jifrankalhom it-taxxa u jissussidjalhom il-kera. Jekk ma joħroġilhom il-kera kollha, joħroġilhom nofsa. Għalhekk qegħdin il-fondi tal-Unjoni Ewropea, għalhekk qiegħed is-surplus, għalhekk qegħdin il-flus li għandna fil-kaxxa ta' Malta, jekk hemm xi ħaġa fil-kaxxa ta' Malta biex nużawhom għal meta jkollok bżonn. Inti tfaddal biex meta jkollok bżonn issib.
ma biex naqodu niftħuħalna bis-serplassijiet u mux serplassijiet u jiġi xi prim ministru minn tal-Ghana jew minn xi postu ieħor jgħid kemm qegħdin sewwa l-Maltin, mhux veru mhux qegħdin sewwa l-Maltin, il-Maltin ta' kif qegħdin. Ta' kif qegħdin il-Maltin bit waħda wara oħra qudiem bħalissa biex kunu tafu ħadd mu qed jaqla lira, qegħdin jaħdmu biex ikopru l-ispejjeż. Eżis ministri li qegħdin hemm. Ikolkom għalmenu rispett lejn dal-poplu, li ta'kom il-fiduċja tiegħu u li votalkom bajta waħda. Malta tagħna l-koll. Issa jekk tridu li Malta tkun tagħna l-koll, ibżgħu għalina. Jekk ma tix tkun tagħkom biss, ibżgħu għalina, ibżgħu l-ħaddiema, ibżgħu għan-negozjati, ibżgħu għat-tal-ħwienet, ibżgħuna l-pulizija, ibżgħuna tal-fire engine, ibżgħuna n-nies li intom qegħdin hemm u aħna b'rispett kollu qegħdin naħdmu biex intkom tibqgħu hemmhekk fil-poter. Għax li kieku ma kienx il-vot tagħna, intkom mhux qegħdin hemm. Issa patti kjari amicizja lunga. Jew tisimgħu milli qed ngħid jien, jew ikollu noħroġ jien għall-elezzjoni. Għax ma jistax ikun il-poplu jajjat jajjat jajjat. U meta tiġu għas-sejon no, tkunu biss baħrin kaptani tal-bnazzi bħalissa għaddejna minn burruxka tal-Maltem, il-poplu għandu bżonkom. U jeħtieġ li jintkom toħorġu raskom għal-poplu, mhux tagħmlu bħal dak il-kaptan tal-Konkordja. Taqbdu tmorru tixorbu u tħallu l-vapur waħdu u jibqa' jinkalja fil-blat u jmutu n-nies u jweġġgħu n-nies. Mela, niftħu it-telefonati ngħid il-parabola. Il-parabola tal-fenek u l-fekruna. Ikun hemm fenek u qal il-fekruna biex imorru jagħmlu tellija. Il-fekruna qalflu iva, il-fenek tra' iġri, il-fekruna imxiet bil-mod. U il-fenek waqaf jorqod taħt is-siġra. U l-fekruna naqra għaddietu u l-fenek baqa' rieqed taħt is-siġra u l-fenek tilef u l-fekruna rebħet. X'tallimtu minn din il-parabola illi min jimxi bil-mod jasal kmini. L-aħu niskużakom tal-udjenza edha daqxie jekku ek, ed intaraw il-budget, ovvjament, ma tisimawx billi nedilkom jiena. Il-budget, ovvjament, ħajolli u jibaxxi il-prezzijiet għallum. Però il-prezza daħat ma jafxinu. Imma dal-poplu, miskin, dal-poplu miskin ma jitallem għad. U jiena ngħid possiblin bissa bravu dal-pajjiż. Dal-budget mhux bħal budget ta' qablu, u l-budget ta' qablu mhux bħal ta' qablu. Qed tinnota sur poplu illi inti qegħdin fis-seklu tuwgħu tuwgħu 2020 u inti għadek taħdem għal xejn, għadek taħdem għal xejn tħallas il-lum, għadek taħdem għal xejn għax tħallas il-karozza, għadek taħdem għal xejn għax titħallas it-taxxa. Għadek taħdem għal xejn għax qiegħed tissepara avukati eċetera eċetera. Dik hija l-iskop baġitijiet, inkan taksijiet, eċċetrijiet, surijiet li jħallu lil poplu ġaħan jaħdem għal xejn u qatt ma jkollu xejn. U iktar ma jgħaddi żmien, iktar il-poplu ma jkollu xejn. Kieku għaw persuna mqar persuna waħda li tgħidilkom il-verità. Tistaw dal-poplu dinnaqa ta' gżira qisha toqba ta' WC tgħix ta' sinjura għax daqskemm hawn żejt fl-ibħra Maltin m'hawn imkien fid-dinja. Kienu firmaw kuntratt żmien twil ilu biex iż-żejt ma jitlaq qatt. Però dak iż-żmien għadda, dak iż-żmien spiċċa, m'għadux dak iż-żmien li jekk tiftaħ ħalqek jibbumbardjawk bil-missili, l-Unjoni Ewropea konna ħlisna minnha u ġejna dħalna fiha. Iż-żejt għandna dritt intellawh, dak huwa tagħna, nistgħu ngħixu aħjar minn Dubaj, issa jekk dal-poplu irid jibqa' jara l-aħmar u l-blu, jara l-dak kull ieħor u ma jarax il-futur tiegħu jibqa' kemm irid. Jiena tajjeb kont u tajjeb għadni kif għattilhom il-Marsin. Ġarralhom il-Marsin, tjiebu naqra, però l-istess għadhom fuq dajsa f'nofs ta' baħar. Jeqirdu, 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 però l-bitla mhux veru tridu. Ibqgħu eqirdu, ja poplu ċuċ. Ja ġaħan poplu.
Min toħda d-duruħ, għat, għatko, taqbdu l-paga uħdu l-kombinitkom, għax xie taħdmu. Ġodu baj ma jamlu xej, jgħabdu n-nis jaħdmu għal-jom, u jħalsu bid-dep, bid-dep jħalsu, emmak nibħal tal-koka minn mardu baj jistajdilkom, mak nibħal tal-koka jishtru d-dep. Id-dep fitriqin bihim il-magni ġodu baj, biex kunu tafu. U għawnek, jiġi xie baħnan, għax ikoll daċċej ta' ċoker, jaħseb li jom il-jularju, jo xie xie karozza, li xie baj kakki fi Anglis, jo Ġappuniż, għax kun daċċej t-lelle, jaħseb li jom sinju. U ġodu baj, u l-pajiz li għandhom inqazzejt minn Malta, jiġu bil-karozzi ta' d-deb, u bil-lokijiet ta' d-deb, u inti għadek għaw tifraħ, għax għandek BMW, għandek Mercedes, għandek ek, li xie baj kakki fi Anglis. U xe bajam il-pasta sati fija, u inti xomma, u xomma s-sit, jabalalu. Was this stupid? Għalli kuna publikitu, was this stupid? Was the car? Is the coming l-Ingilterra? Is the car? Of the Japanese? And you, is the toilet? Ma għasmux li ma nafuqux aħna, il-barranin, was the toilet? Wissa kienem xieċuċ, għaxatlu li ġibna l-arriva. Fil-program liħor, għalli taf xettaj, mux għaf jenna fkinnajt, janjurant, kemm inti njurant. Għabel kienet l-arriva, issa għamlu għat tal-linja, pero xortu kumpanija barranija, bannix tal-linja l-antiki. Ixxommu l-patata tal-barranin, għalma najċ kelm uħra. Kull ħattir ixxom taħat tiħor, u manna xej għaw Malta, xej ma badlina Malta, għamel fadal għaw Malta, biex kunu taf, wazza għamel. Għalli tkunu tafu, għamel għanna u għalta, la fadlinna dokjard, la fadlinna bank, la fadlinna tal-linja, xejma għanna unek, għamel bissa u dal-pajis. U biex għanna l-għamel, biex bl-ignoranza ta'kom? U anka jinta kont imputajtif għall-Europa, biex kunu, emma ma kox naf l-istoria ta' Malta, issa tafu għall-istoria ta' Malta, tafu li minn tof ħarġna mill-Europa, tafu li minn, issa billi morru nitkerħu l-belt. Partina ħax iridu l-banin, partina ħohra. Issa xħassolbu b'daqsek. Jazoġ pappagall li tażewġ naħat. Wet jgħet minna ħawen, wet minna jgħet minna ħawen. Jgħet jgħet s-solvu s-situazzjoni, tafu ġan kontablu. Issa roħu ċal l-elezzjoniet, u r-ranġa l-affarijiet jien. Dal-ħafna pappagallizmu, dal-ħafna pappagallizmu. U l-oħra jgħem, t-iġbed il-video, u liħor minna ħal-oħra jgħibed il-video. Ixew xew, minna ħad minna u għed minna ħal-oħra, biex forsi jgħaraw xie ġlida. Da-signorinizmu bejn il-poplu. Was this stupid? Indaħqu l-barranin, mi għaf xit u bikom l-barranin, qoddim il-parlament, dejjem bil-karnivalati, daqqaħabba dik, daqqaħabba l-barranin, dal-karnivalizmu kollu. Was the karnival? Dejjem id-daħqu n-nis, dejjem id-daħqu n-nis, għaru kaza liko, dejjem id-daħqu n-nis, għadda kif għaddit epidemija bħaldi dal-karnivirus, morru fuq lira ġo kazin, ġo bar, ġo ħanut. Ma, emmek għax ma tonfuqx lira, jaqammilin, jaqammilin, mil-belt mortu. Biex ma toħdux biex kum birra, għandkom għamel fuqkom, tazzewx naħatta biex kunu tafu. Ma għax memx kujn edbi, għax memx birra, mek, morru ġo kazino fuq lira, għatoqdu minna ħal-oħra tajru xuxin. Get a life, għandkom injuranza bris per kollu lejkom. Tajru xuxin, Maltin ma Maltin tiġġildu. Miskom tistħu, kolla kemm minnkom miskom tistħu daħqu l-barranin bina. Tridu li Malta ma tkunx tal-barranin u turu kemm intom ignoranti. Turu kemm intom ignoranti. Għamlu parti ċelebraw li għaddit il-karnivirus. Mela naħab il-bnadar u naħab il-tambollini tajru li xulxin. Ringrazzjaw l-alla li għadda kollox. Xignoranza! Is this stupid? Is this stupid, xignoranza? Is this stupid? What's the is the parliament? U daw kif ħallukom, tamlu daw iċċuċeski, qoddim il-parlament, tistgħu ċemplu għal minn iċempel. Jekk għadu jaħdem da, għax m'għandna xejn sew. U kellu bżonn ma jċempel ħadd tlaq lem. Ammu nħut ngħid birra xi mhux bħal dawk li qogħdu qoddim il-parlament. Naħa modu naħa mod ieħor. Koċnis biex ma tonfqux xelin tmorru daħqu n-nies b'Malta. Ta' parsi Maltin. U ta' parzi daqbżu għal-Malta, u l-oħrajn, għatta parzi dan, u razzizmu, mux razzizmu. Morru fuq lira ġo kazin, iċorbu erba birra, ħudu gost, eċu l-ħajja, mela t-tġildu, was this stupid, etnaj ta' zdewġ naħat. Kemm intom stupid.
عندنا كيف عندي تبدمية بحال دي كل خرخرة تحتو كل خرخرة تحتو مش كون دافو لسه دي كين ينقص لسه دي كين ينقص البرانين تويت نحا تويت نحا هرا ويايرو شورشين ما حالي جو نجو في اسم الثمانينيت في اسم الثمانينيت كنا ملابورت ديمو ناسيوناليستي اسا الو شيربا برافي ويجي يحول القوارير اك تريدو اك تريدو Hello. Audrey, che fai? All right. Però se sta il programma, lo meno per che intai è per. Grazie. It's all right. You know right. E da un ego a Dream e da Lemjar and go doing that pingia ta. Nel sel le ore di gesando da. Iwa, te sei un bat in kelme chi è nata. Alle fidi. Ta, un bat namlo da clientna. Mela. U serraħmu ho kif toħroġ għall-elezzjoni kulħadd jivvutalek. Ħalli fidi, moli. Grazzi. Sellili għal kulħadd. Dejjem. Grazzi. Ciao, sellili. Anke sta naqla situazzjoni ħabba l-intelligenza. Ġibu nimdanna d-dibel daw s-situazzjonijiet. Jim mux biex noqot nimpalla fil-vojta? Mux biex noqot nimpalla fil-vojt? Madda kif għaddi d-dil-epidemija tal-karnivirus. Get a life! Hello! Green! All right, hi, kif aħna? Tajab! Int all right? Mela, tal-bajru, int tal-bajru. Kif intiħbi? Eh? All right, thank you tal-bajru ta, u tal-flok. You're welcome. Ed, ma mux bħalek, jgħat t-studja, xin aqra jew, jgħom bat n-studja u l-ċisana d-dijela. Eh? Jgħat t-studja, xin aqra, jgħom sa n-studja u għada. Minni r-għam għal-ċin bira u tri. Eh? Minni r-għam għal-ċin bira. Ma studja xej? U san studjaw wara s-sajf? Wara s-sajf, u? L-studio tajjeb, ħajr komni, l-studio tajjeb, pero il-ħafna ħażin, eh? Abel, kienu biex jaddu mill-eżamiet li t-tfal fi żmieni, jistudjaw billej ukoll, u tax kemm kienu jagħmluhom ħażin. Suppost, għala, jagħmlu ġimgħa jagħmlu l-PlayStation, it-tfal u ġurnata jistudjaw. Ħalli. ħal naqblu maħħu u koll u ħallu għam għawdu ħajja u jistudjaw bil-limitu Muxek Jilħu jistudjaw, jilħu jahdmu dibżax Jilħu jahdmu ħallu għam jilħabu jgawdu ħajja Jilħak naqbel maħħu Muxek Kompli drin għam għan teksti Grazzi u ċempel kempli U tenkju ta' li ġibt l-flok, ta' li ġibt l-bar, ta' li ġibt l-pastizzi Kem kienu ta' jibin daw kil-pastizzi Oġbu, kux il-pastizzi Iju, kolla kiltom Bista jeda. Sara. Darbore na ġantizle kmela. O le, għax taqla, ma fer kena jibi. Kompli drin, naraw. Grazzi. Ciao, vi. Ciao, ciao. Ok, ciao. Grazzi. Kem mumma ta' jibin daw il-kebabs, tiskanta l-axol, il-muxkum di ta' u jammillek il-kebabs tal-laħam, Aħna meta konna sabu noqdu ndaħlu l mitzok u manbulhom aħna. Niftakar meta kont żgħir ħlib ħaxix il-kebabs tiegħi ma kinux. Isir għax kont nikollhom mit-salset, nej kont niklu r-roża meta kont żgħir. Raħwa fimtu il-biċċa xogħol li qed ngħidilkom. Għaddiet din l-epidemija dil-kruha. Eh, li konna fiha nsejtuha diġà kulħadd magħluq. Kulħadd imwerwer, nies deħlin uħiġin l-istar. Taħsbu li huwa wertit li nibqgħu din is-sistema. Hello! Aw, ta' berżabuġa ħabib tiegħi! Kif aħna, rajdew? Ma
ġiex dom tinxem billek wara. Ej, għandek raġun, għandek raġun. Xabib tijaj. Imma, mbadda xej, ifimni. Rajt, kollox rajt jir. Kollox rajt? Kollox rajt, għabba t-fuq t-għahda fejjismu. Vero? Vero, vero, vero. U weħilna mmi. Weħilna, weħilna, weħilna. Imma xtaħve, intom rajt? Aħna kollox sew, aħna t-mħedġu. Il-klikka, għalli kifirat l-ekra. Mela, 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 fidejkom. Għalli namlu l-fan, uġurna ta' l-għawdex. Namluwa, namluwa, namluwa. Il-fija, Adrian. Alright, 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 alright. Pro set tal-program, insomma. Grazie. Għal-fadejjen, mejtekjen. Uwiwa. Namluwa dik li għatli. Ču? Namluwa dik li għatli. Namluwa s-tu. Alright. Namluwa s-tu. Po kompli, Adrian. Grazie, voglio sempre, għal-gozbi. Grazie, King, grazie, grazie, voglio sempre. Marak, tijani. Ciao, ciao, ciao. E se mi è zel? Ma reċinti kel-kelma, ċina da' għalemmu da' għalaw. Uwe, ma... Oċ, bok la' farijat, ġewa? Le, sabieħ, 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 sabieħ. Mo' komplement zommu. Grazie, siebi. Ciao, siebi. Ciao, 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 ciao. Ciao, ciao. Telefonata ohra. Hello. Kemen bulem. Niwa. Ber, kemus, kemen bulem. Nsellim lek. Umele metel sefem mbek memelkem. Amen, nisi. Kemen Jena mortem mekħallajtu għaxar jurotif sal-informazzjoni di, ha? Allora, mel fil-kalzetti kod moħħok? Mel fil-kalzetti kod moħħok? Ma rajt li xeħ għalti ta' taħtu kolla l-naqra? Kem min sendikaj? Jena la konti nkun naħal, għas konti nkun naħoħrina kod nirranġaw min situazzjoni. Jena kod nirranġaw min situazzjoni, kif kontem? Kod najdilom zelx kelmit u nirranġa kollox. Iddi ma għorx inti d-daħħajni, ma għorx inti d-daħħajni, għandak inti d-daħħajni għal situazzjoni, injorant. Tindaħħaj dawk l-affarijiet personali u tindaħħaj, kreti, ma tmaġiex tirranġa l-għajti. Jawin, jawin, jawin dak il-Malti li qed maħħissa kien ċietu nidrisi, inti qed maħħissa, jan kalla tiegħu. Int, int, ma rajtek tira bis-selluna l-għanda, rajtek diħe l-għanda, flok idris. Kien ċietu nidris, qed taqdi aħjar inti, qed iġġibel għal-frott. Ċaw, u tal-jaxi ċemme, għazzisna. Kretin tal-għal-tatnej. Kemmi stupidu. Kemmi tinjurant. Hello. ċaħna drin. Alright, jo. Kif għana tiħbi? ċaħt li drin, alright, mux naraw li l-ek bil-kwet wara ġurnata ġon. Bro, fatta l-program drin l-lum, għamil program vera tajja. Taqbel mieħ u l-budget? Naqbel mieħ perfettament, Green. Naqbel mieħ perfettament. Għax bħalmet tintej, inaqqaf l-ek minn ħaġa u jolli l-ek minn ħaġa l-oħra, pero fl-axħar mill-axħar, il-fatt il-missu n-nisbidejna u memx politika u ma biex ħin tidħol fil-ħwienet, u kulħadd jilgħab lek bil-prezzijiet. Mhux veri. Bħalmet tintej, bħalmet tintej, ma tistax titkellem aħjar mill-li tkellem, jekk inti tkun xorti ħażina. Jew ma tkunx taf, u dal-loġġett u xinu tmur biex tdeħ minn għandek li qed ibjew bloli. Ha, blajtux. Dara, dara fajt li jiġru, da.
Nu de ce, dar bă, mi-am dat foarte. Eu ora mea după ce a dat de euro. A, la așa fără e dau, nu-și vrea rău, aia, mai e ce ușa, la așa fără e dau, nu-și cu lui, ce ui, ce-o focologie, ce-o ce cola aveau, să semne de trei. Genial, le control, mauși, le control, mauși. Mauși, control, o panelie, ca complement, e pe tentei, e ce am pe lui tal consumator, ai triennium. Așa e dură că ce am pe lui consumator, e eu me detaliei, o le recepunte, la și recepere ce la treilei. O e acolo la șpăcea, ce ai triennium. Taza, palma e dobra, mas taza, filma con ele. Em pelo que reporta al consumador. Como com a Tamel? Tamel le dá o antes tes. Tia, ca. Oh, exato, sim. Mas você cerca, é que ela me experimenta, vai de ver, hein? O mãe, dá que o governo dá governo, dá lá faz que não me deiam ou a do. Não, não, dá te, dá te. Vamos na raia lá, vamos, vamos. Não, eu já tenho que me mover, vou sempre partir de hoje. Não, não, vamos colorir, guarda, não, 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 Ilon me me da kena min nazionalistei, essa e dintas del leiber, kienu, adam, u mux probabli li ħajib għaw. Tamma, għazin, u għazin, il-bnidem dajem jaqla ġaraz, u palma essa identi, u għaddijo l-budget, u għafna xeni, u għaddijo kollox, u għaddijo kollox. Emma mfumma, profet ta' program green, għalli mandum fuq il-telefon, e un sacco di testa per te, perché il giorno a te la lo plenken. A lei, io ma già ho travel. Ehi, ma che niente già ho travel. Che andiamo alla rapo, è da denaro. Ehi, ma allora, se lo menavo, è una facciata. Raggio, mi la hai al capo, una drink. Raggio, il tavera, a lei, già ho travel. Jek mandi, għandi ġeri ta' vera, a parti dil-wahda. Le, le, vera, għat ma rajtu, għat ma kellimtu ċan fil-fudar bħaj ġifiri. Mill-ħajar, mill-ħajar, mill-ħajar. O, raġel ta' vera, jina għal-mato, mi ġifiri, 100%. O, għadha mi dubju li li da. Għadha għalli ġo, għadha mi ridu jara, għadha t-tiġi bħaj jaxmu, għadha bħaj ċertu għabbari, jibbu mxċar minn għabba din tal-koronavirusu. Emma, xtar. Emma mfom madrin, għallejtek? Unsalli għakul minnjaf, jgħalfa bispeċjalment għal-melliħa. Insallu għal-melliħa kolla. Narak drin. Ciao Zivi, ciao, ciao. Ciao. Ma kif għal-tajjeb dan il-telespettatur qabel miegħi, miexiex qabel miegħi, imma kif jgħidu bil-Malti? Ir-raġuni ma fiex forza nutna mill-baġitijiet. Inut li nipritkaw, inut li nixxenaw. Jekk fil-pajjiż ma jkollokx il-kontroll, da bħal merħla ngħidx min jintiliflek l-hemm, min jintiliflek law, min jaqbillu l-hemm u min jaqbillu law. Jiena ma nixtieqx inpotti l-ebda negozju tal-ebda ħadd. Però da ma jistax ikun li ħadd ma jitkellem fuq din is-sitwazzjoni, ħadd ma jitkellem biex ma nitilfux erba' voti. Ħadd ma jitkellem fuq din is-sitwazzjoni u dak jaf il-dak, dak jaf il-ieħor, dak jirranġa l-dak u dak jirranġa l-ieħor. Kulħadd dan affarijiet li mhux jinbiss nafhom għaw xi ħadd li ma jafhomx. Il-fatt huwa dan li l-ħaddim l-onest ħajibqa' jaqla ġo t-tambur ta' widneħ, ħajibqa' jaqla ġo raqsu, ħajibqa' jaħdem għal xejn. Erba' pampaluni li jafu lil xulxin. Fiż min erbati jem jifintaw da xi ħaġa u jsiru miljonari. Mhux għabi jkollok negozju nafx għamil tibtaħ ħanut, f'erbati jem jisiru lek miljonari. Bħal il-biċċa xogħol li ħarġet ta' pasti l-obbligazzjoni tal-maskli. Il-kmen ħareġ prezz, 95 cents għandi kun tal-juro, min ibiħħa 110, min ibiħħa 120, min ibiħħa 130, issa żwieġaw il-kontejner sa dawk il-maskli. Li kienu jintużaw il-karnivirus, issa daqshekk l-alarm, daqshekk kif vintaw, daqshekk ċitazzjonijiet, u fil-verità, skont informazzjoni għandi jien, qatt ma kienu ċitazzjonijiet. Jiġifieri tmur tixtri koka minn ġo ħanut ma nsemmix il-ħanut partikolari, 1 euro 50 cents, kif suppost ikun koka, trid tixtri maskla 1 euro 50 cents, biex tixtri koka 1 euro 50 cents. Da mhux ħadd mur tagħmel xirja u d-dilfuna dak hemm jaqbad jiġi nawilulek. Jekk mhux ser dan, imbrulinizmu dan, għajlu x'inhu ser. Mela, issa battalniehom il-kontest, nagħmlu nifintaw xi ħaġa oħra,
bħalma jkunu mit-telfħa ġohra li mhuma fil-verità utli xejn, għax jekk il-maskla tal-karnivirus ma kienitx utli waqt l-epidemija, mhux ħadd tkun utli wara l-epidemija biex tkunu tafu. Jiena lija di kif għattilkom mill-bidu. Kien hemm xi pampalun li tjaqla xi erba' liri, ġab xi żewġ containers minnhom, u mbagħad induna li ħatmu jagħtik għas il-maskla, f'daqqa waħda a metà li kulħadd trid juża l-maskla fil-ħwienet, kulħadd ġab il-maskli fil-ħwienet, kulħadd bla jbeħħ il-maskli, u żgħu ż-żewġ containers batluhom. U beħħuhom issa, issa f'daqqa waħda kollox ikkalma. F'daqqa waħda kollox ikkalma. Addija social distance, il-belt, u qed iħakkek mal-ieħor, għas kont tista' tieħu tratt hawn madra li ma jiġux erba' pampaluni jitkerħu, dawk l-istess pampaluni li kienu jitkerħu kienu l-belt, iħakku, iħokku patata ma' patata, isam il-ġobon u l-ħakkieka. L-istess li kienu jikkummentaw li darba, għax tellajt li tratina u kien tażminilu. Għax jaħsbu l-innis jinsew, jaħsbu l-innis għandhom id-dimensja daw in-nies, ta' jaħsbu li kulħadd jinsa. L-istess nies li kienu jikkummentaw social distance u social l-ignoranza l'għandhom kienu l-belt, iħokku ma' xulxin. Isam il-ġobon tal-ħakku l-ħakkieka. Patata ma patata, ekkienu l-belt. Ma lajdux il-verita, ma lajdux l-Malti f'kull situazzjoni irrit ipalla fil-vojt. Ma lajdux il-verita l-Malti huwa poplu tal-parol fil-vojt u wasar nix nisswew l-mal nix orbu. Ma lajdux il-verita l-Malti poplu li jaqret u azzjoni xej. Dal-kretinizmu, dal-kretinizmu lankom. Hello. Hello, Adrian. Here you are. Oh, good. All right, all right. At this time, I'll show you the perfect. Yeah, I can make one of them. Mela, le, mela, le, mela, le. Oh, drink. All right, here you are now. All right, ain't you all right? All right, I'll have to come to the HD, too, and too. Ehi, Ma ġili ma nċibijomx messenger biex ikunu jafu. Min jibat li messenger ġili ma nċibijomx ikolla ħafna u l-moba jitgerfej bis serjetà. Insomma, għalli ma ntelfekx. Orrajt, għad għost iġabbetu, għad għost ħafna. Ok, bye. Orrajt, hi, ciao, hi, ciao, ciao, ciao. Ok, bye. Orrajt, hi. Telefonata interessanti. Bye. Bye, bye, bye. Ma neħu għos, ma ċemplu li il-telespettaturi bħal daw. Kontet najdilkom, għax jinn propa il-massa l-messaċ tijaj. Minajr ma ġili neħu telefonata l-emmallaw. Biex tkunu tafu il-messaċ ċinu. Il-verità hija li sirna poplu li kulħadd irid jeqred, kulħadd qisu, speċjalment l-irġiel, l-irġiel li qed isiru bħal nisa bħal meta jkunu f'dak iż-żmien tad-darba fix-xahar. L-iktar l-irġiel li qed jeqerdu biex tkunu tafu. Impallaw, impallaw, impallaw u fil-verità x'in tasal l-elezzjoni inkakku taħtna. Nibqgħu fl-istess silma. Nixorbu mill-istess silma mdardar. Neqirdu bluġiħ ta' zaq, pero kontenti li nibqaw kif aħna. Għal pjuttost illi neqirdu, basta neqirdu, basta neqirdu. Bil-rispett kollu lej kulħadd bil-qrid qatt ma taslu mkien. Ħanqa ta' ħmar qatt ma telgħat is-sema. Komplu għaru l-budget, komplu għaru l-aħbarijiet, komplu jsemgħu ċ-ċuċati u jibqgħu kifilkom. U mbagħad marru quddiem il-mera. U għajdu kemm jinċuċ, kemm jinċuċ, u kemm jinċuċ. La ma tidux titgħallmu, titgħallmux, mhux ħan isforzakom la jien u laqqas ħadd.
taħsar ras il-ħmar kunet taħli l-mawl sabur. U xim billi jiġu xierba pampaluni jajdu li xed naqbis għal-barranin u ma naqbis għal-barranin. Jiena kien hemm żmien li rrid niddefendi l-Maltin b'ruħi u ġismi. Però x'kien indunajt li dal-poplu, li dal-poplu, speċjalment il-poplu tal-Marsa mhux dawk li votawli, x'kien tasal elezzjoni jaraw il-kulur tagħhom, ikakku taħtom, mhuwiex wertit li tiġġieled għal dal-poplu, dal-poplu tal-paroli, jien niġġieled tal-poplu tal-azzjoni. Il-poplu tal-paroli jaqbad isib pappagall u joħroġu għall-elezzjoni u jivvota lilu. Għax il-pappagallizmu lankom dejjem tiqirdu iskom min-nisa ta' darba fix-xar biex ma nkunx pastas. Hekk intom, speċjalment l-irġiel. Rid, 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 kif tiqirdu ma tafux. U meta tiġu għas-sitwazzjoni tassiju no kulħadd jagħmel taħtu. Biex tkunu tafu, kulħadd jagħmel taħtu. Hello. Hello, Adrian. Iwa. Sieħ bi kif aħna rajt. Orrajt, intu rajt. Jena, orrajt, jena rajt. Orrajt, orrajt, forsi intu rajt mi jek. Iwa, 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 u kem zammajt ma l-prinċipju sot l-innis injuranti u għomja fuq diloli tal-ħajja li għaw jatik ħaġa u juħodlok minnaħal uħra. Ek ma jizumux kontrol fuq il-prezzijiet tifattinti ju jiduru dawra ħujenet għed tismani? Eżat, għed tismak, tismak. Per eżempju, nar s-sibt il-maratijaj ħattan taċċar. Għajli, għajli. Hello. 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 Naħseb inqatat il-linja waħda. Nitolbu il-dan il-telespettaturi ġaġġem bella jtaqqa waħda ma bdejna nisimgħu xejn. Wasalna saħħa il-mara għantax-xar nitolob il-dan il-telespettaturi ġaġġem bella qed inħallilu l-linja libera. Għax kien ħajt punt interessantissimu. Il-problema hi li bdew li aħna telefonati f'daqqa u jitlu ġo xulxin u jinqataw l-aħwa dik il-problema. Għax mobile ġodda u. Hello, għax inqatalek, skużani. Ej, għandunajt, għandunajt. Minti għax jew minti għax? Naħseb minti għaj taf inti daw kif missom naqra. Kont, naħseb li ħadd il-mara anta x-xar. Ejwa, ċertiet li għat li għajja naqra għat li għax ma servawniex il-flus. U naf li kella 150 fuq, għat li għam zbajċari kien biss. Għat li għajja naqra. 230 euro ħadela. Talli zebala ħaxar, ħabba konna virus. Kiko qabbadna l-abdul, naħseb kien jizbolna l-post kollu. Mela biex zeba ħula ħaxar? Xkoll wahda, mitej ħabba l-spejjes tal-coronavirus, iġveri kif attenti jek da ma jħodux kontrol tal-prezzijiet. Inu li għandhom l-spejjes. Naħliflek, fuq xiex naħliflek. Ġifiri, 200 u kem biex jizbolna ħaxar? U 30 euro, għek trid neġi nintaqmi għak il-ġnien? Le, le, nemnek. U norek li l-ċevuta. Ija, prez, s-sigġeratissimu, eh? U taf, u taf minni, jinti mandiċ xar. Le, le, naf, naf, naf. Għafemni, veru, għalaj d-dritt, zdidu l-om l-spejjes il-talħujna s-spejjes. U moxek, u moxek. U muxti l-segġerazzjoni, metej u fuqom biex jizbolna. U moxek, s-segġerazzjoni. Metej u fuqom, s-segġerazzjoni. Nisbok post, mux xarta ma. Konna abdur l-abdur nisbok dal-post kollu naħsa. Eżat, eżat. Mħiġmiti dal-post maġerat. Għal-menatisma lajt sam, l-ċiġri għal-rajt. Lajt, allura. Lajt, lajt. Jib 250 euro, għasin abdra il-mejn u nixer nof smaħ. Il-ranġa taħħa u għalet għajba għatal taħtni. Maġbija metaj u fuq għamela da prezzi. U għaj, jassagġerazzjoni jitkol ħatju li jissan billi jizidek 5 euros biex xar. U jgħu naqqas lek 7 cents bil petrol u kommieti. Għatjak li kumbux ħarġaj mur da prezzi. U muxek, u muxek. Mentan għadġat mur. Metaj u manax kem taqta xarek u jgħu t-sbokħ. Assagġerazzjoni, assagġerazzjoni.
Iġrien biex neġi għas-sujġett tiegħek hekk m'għamilx kontroll fuq il-ħwienet u prezzijiet. U daw il-pulċinelli tal-protesta naħa waraħa, ma nafx, jew biex jidru fuq il-television, ma nafx, jew ma jkollhomx jagħmlu. Jiena ma naqbilx li jagħmlu protesta, kieku jafu kemm sara ilu minfushom il-ħin. Eżatt, eżatt, ma aħna noqogħdu naraw televisions ta' barra niskantaw msik inhom sik, aħna nħalhom. Ħaġa li ma jtiġihomx magħhom daw, ħafna minnhom negozji għax nafhom. Oh mhux hekk. Eddie, inwerru l-turisti, u ma jiġux għaw Malta, daw iċċuċċani. Qed nirsu l-kallu tagħna stess. Le, le, dal-ħafna pappagallizmu ma jkun nifru. Eżatt, eżatt. Aħjar marru ġaħan u tħadu erba' birraqdu jitqu. Oh, mhux veru, ikun sax nar kummerċ. Hekk xiex jagħmlu. Sport ħadd ma netalmux, ma netalmux. U oħra, anke t-tawaltilhom naqa fl-aħbarijiet. Xie ġifiri l-polizija msin kabini, dak soldati mitfaġa nofsu, mela polizija. Għalla xaġa polizija, polizija t-ifxittazzjoni xe bajra u kollu fidu. Maġi karta. U għanti, kiena m-nis edukati u stmawom sewa l-polizija, xirajt. Ejwa, ejwa, ejwa. Kiena, d-għalli xe najdlom proset, kem ta' naħaw, kem ta' naħor, li stmaw tajjeb l-polizija. Eżat. Ta' protesta li saret, għeddu polizija, mekk il-belt, għadbu t-sunnarija u l-bajt. Mussowa, mussowa, dak nista l-familja jkunu mussow, mru biex għala l-ħobżon. Mussow. Ħafter mek nara din importanti. Mela, mela, mela. Ħafter mek nara, ok. Għaw sabiħ tijaj. Orrajt jew. Għamantaw mekx. Irranġuni fil-fresk. Irranġuni ġi muħobsu il-maħalli. Kon tisbuħ karotza metallik dak il-bret. Mela ġinu, kanna nħabdu l-labdul kieku. Mela ġinu, veru, veru. Kif inti, hej? Orrajt, orrajt, intom orrajt. Aħna orrajt, għalli mandaw mekx ħafna xabba li jenna fuq il-linja. Orrajt, orrajt. Insomma, jena jinxaqlek li jenna ħatijak. Lej fejx xaqlet inti, imma jina għalija daw kummedji, kummedji. Issa, xħin jgħamlu tal-kulur differenti, xi protesta mill-ikbar, ngħidu wara kemm huma hekk, wara kemm huma hekk, u għandhom raġun. Għax ħaqna nagħlqu, ħalqna ma jitkellem ħadd, jarawhom l-ikbar għadda, issa imbilli ħanagħmlu l-protesti, ħajbagħtuhom ta'. Finalment, finalment, dejjem tal-kbar għad tgħaddi. Nistaqsek qum il-protesti u mpallaw. U jħasraqtni ġildu l-Maltin bejnietna. U mux veru, jew, mux veru. Insomma, taqtamel suġġettiv. Indaħu n-nis, laqsek. U mela xed namlu. ħanħalli kallu jikallek il-telefonati jizziet, xej. Għaxħan narawk naqrek u jitma jikallek xil-kol snibżaw li mux ħanarawk, ħataqtalna, l-ura ġemplu l-ek, għanżommu kmana. Għajiex bil-veri tal-lu. Emma. Kompli, xej. Grazzi u ġa ġemplu, ġa ġemplu, ħad għos. Baj, qalbi, baj, hej, baj. Laħwa, Maltin. Kifet jajdu dawn in-nies? Għandkom dritt l-opinjoni tagħkom, għandkom dritt tipprotestaw, però hemm kunu maturi. U nużaw is-sens komun. Għaddit il-biċċa xogħol tal-karnevirus. Infetħu l-aeroportijiet. L-uniku riżorsa ta' Malta għal min ma jafx, huwa t-turizmu. Għaw Malta, sfortunatament, tista' tgħid ma fadlilna xejn, jekk it-turizmu. Jitlaq inna l-baħar. Il-Maltin ħaj morru l-baħar ukoll. U x'ħaj jiġri? Qegħdin tagħtu l-poter intom stess il-barranin li jiena m'għandix kontra l-barranin. Kullu kanda li kienet tal-Maltin qed tiġi tal-barrani, kull ħanut tibda mill-ħamrun u l-marsa. Li xi darba kienu tal-Maltin qed jiġu tal-barrani għajxiex. Għax barrani jien wieħed il-ieħor, anke lill-Maltinier, il-Malti x'qed jagħmel, aħna noqogħdu inwaħlu f'dak u fl-ieħor. Meta finalment il-lanżid hija tbej il-Maltin stess, Malti ifotti Malti ieħor. Anke bil-paroli, anke bl-azzjoni, kulħadd moħħu biex iweħlu f'tal ieħor. Dik il-problema tal-injuranza tal-Malti ejra faħxija għax ma wasalx intisaw itħassar il-festi. Il-Malti fej ma jilabx jħassar, għala l-barrani u għet jajn il-liħor mux dil-ejra bazzujja dil-injuranza għax ma wasalx inti f-60 sena, f-80 sena tejra l-ħattijħor u tat il-pariri ħzina? Dik l-injuranza
fejn l-om ta' t-il-parir il-bint, il-missi l-libel, l-injuranza t-il-renja fost il-Maltin. Flok ta' jidru mal-laħjar, tridu mal-lar. Għax intom ma' wasaltux, tridu ħattiħor ma' jasax. L-injuranza l-għandkom bl-imbrulunizmu, ta' dak iż-żmien differenti, fej wieħed jisloħ il-lieħor, tridu tibqgħu dil-injuranza l-għandkom. U għax wieħed salaħ, irid jisloħ lieħor. Da' missu jar għal-gvern, daw l-imbruljuni li gawdew fost iż-żminijiet. Da biex neħdu r-ruħ Malta, mhux wieħed għadu jirranġa l-ieħor minn ta' dak iż-żmien qed jiġi issa. U mbagħad ibati min jiġi wara, għax jisloħ wieħed il-ieħor, għaw min għadu jimbrolja s'issa, omru żmien jimbrolja għax kien hawn min jirranġalu. U għataw min jirranġalu. U nibqgħu sejhem dis-sistema u għad toħroġ dil-verità li darba kienu għamlu lili biex tkunu tafu. Ma jimrox noqgħod. Neqridilkom bil-problemi tiegħi personali. Waħda mill-futtamenti li sar oxxenità f'dipartiment, ma nagħhomx insemmi dipartiment li kelli x'naqsam miegħu jien. Lilhom kien miftuħu għala hawnhekk il-Marsa, qatt irid nagħmel programm fuqha di. Għax erba' mbruljuni ta' dak iż-żmien, ta' dak il-partit, jafu li xulxin, għadhom jirrenjaw s'issa, ġlieden infirxi ma' kullum kien u qed ifottu l-Malta. Għada pitada. U li jitkom mandomx futur, ħabba daw l-erba mbrujuni, bammi ta' soċjetà, li jemmer bħġrieden jirranġawlon fit-dipartiment u fit-dipartiment liħor, u jintom għatma diħdu ruħ. U ma t-kunem xemara, bċerba t-tfallu jgħataw l-benefici. Ħabba daw l-erba ġrieden, immuffati, biex ikobli kamlaw il-liri l-għandom. Daw l-ammilin, daw l-bicċa ta' ammilin. Dik il-verità. Li mux jitla l-Labor, jitla l-Nazjonalisti? Għaw koċ bammiet imbrujuni minn jirranġalom bħal dis-Saxħara u l-oħra? Tab xejna jarom jien. U jibqaw jirranġawlom. Inutli jinbidel il-gvern għax l-imbrujuni jibqaw hemm. Biex tkunu tafu. Dik li nisi ngħidilkom jiena, l-imbrujuni jibqaw jimbrujaw u l-miskin jibqa' miskin. U jridu jaraw kif ixklu, kif ixklu. Jam danna t-zibela għandon dweja, ħasbu li għax jimbrulja omru mużminom, ħasbu li ħajsibu s-serħan, omru mużminom jimbruljaw u ħasbu li ħajsibu s-serħan. Min jax kull furketta jem, ġo l-infern l-estalijom, li jaqqas mux bieċċajtet najek, li jaqqas għalla majri dun dawin dis, daqs kew mambruljuni. Kollom santi, kollom knejjes, kollom dusija u kew mambruljuni u nisħodor. Nisħodor minn dawk il-ħodor ta' tsirritom ħażina. Għadkom għastam kemm huma ħodor. As-soċjetà mhux kif tara ħil bniedem araw x'ikun. Daw l-imbrujuni mdanna tiżibel li ma jistgħu jsibu serħan qatt. Dawk taħsbuhom qaddisin, taħsbuhom kollhom santi, kollhom quddisijiet u m'hawn xar minnhom fis-soċjetà biex kunu tafu. Ibżaw minn dawk in-nies li jridwa tas-sewwa. Għax ma jfissix li għax jiridwa tas-sewwa u fajnejn in-nies. Jidru sewwa u ma sewwa dawk huma l-arnis. L-aktar nies imdanna tiżibel li jridu jindannaw il-ħajja tagħhom żibel. Warbuhom. Tagħmlu wiex magħhom u tuhom il-ġeb. U wara ma taħsbux li min jgħid ir-rużarju fil-ħu flaxija bil-forsi kum bniedem sew. Dak ikum bniedem li tant għandu x'jitlob għax tant għamel dnubiet, tant kellu ħdura, tant imbrolja fil-pajjiż. Li jaqqas jekk jagħmel mitzen oħra jitlob, Alla mo ħajaħfillu biex kunu tafu. Kulħadd titċajta ħalli ma ngħidx il-kelma l-oħra, balla ma titċajtax. Mhux taf xejn tarahom mid-disprati hemm ġorokna waħedhom, imdejqin imdanna tiżibel, ta' palx jitqgħu u ġo fihom ikollhom dik il-ħdura, dik il-mibeda, dik il-negattività li anke jgħaddu minn fejn fjur jinix fuqhom. Daw in-nies imdanna tiżibel bħal dis-Saħara bil-qattus kollox u bħal l-oħra li tiġi minna razza sħiħa kważi dam kollhom dannati, razza sħiħa kollox biex toqgħu attenti minnhom. Għadkom ma tafux kemm huwa ħodor, basta hemm min jirranġalhom u dejja trid toħroġ taf il-pubbliku u dejta biex ma jaħsbux dawk l-erba li qegħdin hemm dak id-dipartiment ħajqogħdu kwietom bija ta'. Idaħluh fejn għandhom idaħluh il-benefiċċju li kont nieħu jien. Però l-patata kollha nixxifilkom jien biex tkunu tafu. U ngħidilkom, u ngħidilkom, mhux hemm billi ġejtuhom tiċċekkjaw u sebtu kollha sew tajtuli, imma se tagħmel programm fuqkom. Ħadd ikkalma tal-karnivals ħalli iktar ikunu nies jarawni.
U għamiltix tal-karnevoj biex noqgħod indejjaq in-nies. Għax kollha nixxi bilkom il-patata jien. Ara ma tafux li ħan iddejjaq minn xi ħadd minnkom billi qegħdin hemmhekk u tafu n-nies u ma tafu jin-nies. Jien irid il-Malta sħiħa kontri biex kun tafu. Ta' biex ħandejjaq minn xi ħadd minnkom was the stupid. Imma kollox bil-wol. Ħaj jiftaħ laqgħa oħra moħħu tal-poplu ġaħan. Ħaj jkun jaf li mhux imbilli jfotti u li jgħidu għadha bil daħ jispiċċaw bil-patata barra. Ciao, Rico.